Wara li fit-30 ta' Jannar il-Gvern da fond ta' miljun euro għal proġetti kapitali mill-kunsilli lokali, il-ġimgħa filgħodu tħabbru l-proposti magħżula biex jibbenefikaw minn din l-inizjattiva. B'kollox kien hemm 53 kunsill lokali li flimkien issottomettew total ta' 83 proġett. Wara li saret evalwazzjoni holistika, il-Bord approva 30 proġett li jvarjaw minn bini ta' ċentru ċiviku sa rikostruzzjoni ta' toroq u tisbieħ ta' ġonna pubbliċi. F'kummenti ma' One News, Mario Zoppardi spjega l-kriterji li fuqhom ipproċeda il-Bord tal-Evalwazzjoni. Naturalment irridna naraw il-valur miżjud lill-komunità dal-proġett fejn se jsir. Imbagħad kien hemm anke l-involviment tas-settur pubbliku, il-kontribut finanzjarju li dar il-proġett jista' jħalli propju lil fondi li għalih twaqqaf, kif se jindirizza miżuri tal-Gvern, is-sostenibilità importanti dal-proġett mhux jibda u mbagħad jintelaq u anke l-qagħda finanzjarja tal-Kunsill. Il-Ministru għall-Kultura u l-Gvern Lokali Ewro tkellem dwar il-viżjoni tal-Gvern għall kunsilli lokali, fisser kif pajjiżna jistħoqlu kunsilli lokali effiċjenti b'sistema li tkun inqas burokratika u eqreb tan-nies. Bonici fakkar kif bosta kunsilli lokali spiċċaw f'qagħda finanzjarja mwera minħabba s-sitwazzjoni preċedenti meta dawn tħallew jaqtfu għal rashom. Kien għalhekk li l-Gvern ħareġ b'din is-sejħa propju sabiex l-investiment kapitali ikun koordinat fl-aqwa interess tal-komunitajiet rispettivi. Nidejna fond f'Jannar li għadda li għandu lan li jgħin il-Kunsill lokali jagħmlu proġetti kapitali fil-lokalità tagħhom. Però tlabna ħaġa waħda, illi dawn il-proġetti jkunu sostenibbli u x-xogħol li jsir ikun wieħed sostenibbli biex ma nintefgħux piżijiet ġodda il-kunsilli ma jkunux jifilħu. Il-Ministru Bonici tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jsostni l-ħidma tal-kunsilli lokali b'aktar inizjattivi simili fil-futur.